Nibaqtlek u ma twieġibx, inħares u ma nemminx, inħobbuk għal dejjem. Kienu dawn il-kliem taqsim il-qalb li kitbet Steph Coppola l-mara ta' Sean Coppola, s-suwi li tilef ħajtu traġikament it-tlieta wara nofsinhar f'San Pawl il-Baħar. Hija saħqet illi taf illi mhux ħolma imma bħal donna tgħix f'waħda fil-waqt li insistiet li se tibqa' żomm il-memorja tiegħu ħajja għal bintom illi fi kliema kellu ħafna ħolm u pjaneta liha. Bosta kienu xokjati għat-telfa ta' Sean illi miet it-tlieta fl-età ta' 35 sena. Diversi kienu dawk li deskrivew lil dan il-missier bħala bniedem mimli ġenerożità u mħabba lejn il-familja. Intqal li l-karattru ta' Sean kien wieħed li jolqot lil dawk kollha li b'xi mod jew ieħor imis magħhom. Kien ukoll deskritt bħala pionier fil-qasam tal-muturi f'Malta, wieħed li kellu passjoni kbira lejn dan il-qasam iżda aktar minn kollox ħabib ta' veru, b'karattru illi kien immedjatament jimla kamra. B'daw kollha li kienu jafuh jisħu illi ħadd ma jista' jemmen it-telfa tiegħu illi ġiet bħal sajjetta fil-Binazzi u ħażditlu ħajtu f'tebqatajn. Intant, it-Wheels Foundation Malta fil-waqt li waslu l-kondoljanzi l-qraba u l-ħbieb ta' Coppola insistew illi llum aktar minn qatt qabel hemm bżonn li l-barrikati fit-toroq Maltin jinbidlu u minflok jitqedu barrikati li jkunu siguri għas-sewwieqa tal-muturi. Huma saħqu lilhom snin jappellaw għal dan iżda sa dan it-tant għadu ma nbidel xejn, bl-appelli jaqgħu fuq widnejn torox.